U stmat li kien hemm 3 miljuni u nofs żagħżugħ u żagħżugħa mid-dinja kollha fil-bajja ta' Copacabana għalwaqt il-velja ta' talb tal-Jum Dinji taż-Żgħażagħ li saret is-Sibt 27 ta' Lulju fil-għaxija. Kien hemm numru sabiħ ta' Maltin fosthom is-saċerdot żagħżugħ Don George Kembri u rrakkontalna r-realtà tal-Knisja fil-Brażil. Mort fil-parroċċa fejn jiena kont 4 snin ilu u hemmhekk kulħadd jilqak, hemmhekk kulħadd jieħu pjaċir bik. U tibda tinduna li l-bniedem qed ifittex lil Alla. U għal xin jarawk bħala qassi ġdid, inti tifraħ magħhom, tiċċelebra l-quddis magħhom u fuq kollox hekk turihom l-imħabba u l-ferħ li għandek fil-qalb tiegħek. Don George tkellem dwar esperjenza partikolari li ħallit impatt kbir fuqu. 4 snin ilu meta kont hemmhekk ħafna tfal kienu jiġu hemmhekk il-parroċċa biex jaqsmu l-ħajja tagħhom mid-diffikultajiet tagħhom fil-parroċċa tagħna. Kien hemm qassi Sawċi li ilu l-Brażil il fuq minn 50 sena, kien jiġborhom u jagħmel proġetti soċjali bihom u dawn qabbadhom fil-ħajja soċjali tal-pajjiż. Hekk illum wara 4 snin li mort tara dawn il-proġetti jkomplu jaħdmu jkomplu jikbru. Għalilna wkoll il-Jum Dinji taż-Żgħażagħ li jiġi organizzat mill-Knisja Kattolika mhuwiex sempliċement avveniment bħall-oħrajn. Kulħadd min jemmen jinġabar f'post wieħed u din hija sabiħ tal-Knisja li kultura differenti, lingwi differenti, ħsieb differenti, jingħaqad flimkien u nabnu l-Knisja kif inhi. Fiha d-diffikultajiet, fiha l-problemi, imma s-sabiħ tagħha hija li aħna lkoll flimkien, ħaġa waħda, mexxin il-qudiem. Bħala saċerdot żagħżugħ u tkellem dwar ir-rwol tal-Knisja fis-soċjetà postmoderna tal-lum. Don George semma l-isfidi li kollha taffaċċja l-Knisja fil-kontinent Ewropew. Illum forsi nisimgħu li mhux kulħadd qed jappella l-messaġġ tal-Knisja mhux qed tidħol fil-profondità tal-bniedem. Forsi għax il-bniedem inbidel, forsi għax il-Knisja trid tinbidel. Jiena naħseb li għandna affarijiet li rridu naħdmu fuqhom u waslu l-messaġġ b'mod aktar konkret, b'mod aktar konxju għall-bniedem, imma l-messaġġ ta' Kristu huwa dak li hu bid-diffikultajiet u bis-sabiħ kollu tiegħu. Don George Kembri għadda messaġġ lil dawk iż-żgħażagħ li qegħdin jitħajru sabiex jattendu għal Jum Dinji taż-Żgħażagħ li se ssir 3 snin oħra fil-Polonja. Esperjenza li jekk inti tkun batut fil-fidi l-għajnuna ta' ħadd ieħor ħatgħinek u jekk inti hekk fil-fidi tinsab tek tħossok tajjeb, hija esperjenza li tkompli tissiġillak fil-fidi tiegħek. Li tagħmel esperjenza ma' żgħażagħ diversi ġejjin minn pajjiżi kollha, hija esperjenza sabiħa ta' komunità. Li aħna maħniex mexxin weħedna, aħna mexxin flimkien. Forsi fid-dinja xi drabi nħossuna weħedna, imma fil-verità maħniex weħedna, hija mixja flimkien. Jerome Caruana Cilja għal Net News.